Mela darba kont itnaħasel u kont tant ommi. U meta kont noqgħod tant ommi, ovvjament peress kont insib l-affarijiet kollox lest, ġifieri kif nasal mix-xogħol u hekk, kont isni nirrilassa li nuħu dik ix-xawer hekk tiegħi noqgħod nixal ix-xemat u hekk, ġifieri kienet xi ħaġa li Ritwal. hekk il-ħin tiegħi, vera kont nieħu gost. Kemm kont iddum? Kont indum ħafna kont indum. Ħaddet l-ilma meta kamina toqgħod santa vjena. Black Wild. Darba qed noħu xawer insomma u kont nitfiddaw li nagħmel ix-xemmat u hekk. U jiena ovvjament qed noħu xawer ġi normali bħas-soltu. Banju. Banju kont qed noħu banju. Għax fix-xamat bil-fix-xawer. Manka ukoll nħobb. Namel ġox xawer. Le, mhux ġox xawer, nagħmilhom barra ġifieri fuq le fuq il-vet xejdula mhux vet. Vanity. Insomma, hekk. Qed noħu banju ma darba u qiegħda bil-banju mimli hekk qed tidher rasi qiegħda relax u f'ħin minnhom jiena nisma' l-bib ħajinfetaħ u nisma' leħen ommi u tgħidlu iva ħija u hekk ara berik li hawn. Kienet il-ġurnata ta' berik u daħlu ibirku ma nafx intom kif kontu tagħmlu mommi kienet ittieħ kull rokna tad-dar biex ibirikilna. Li aħna general fil-entrata. Ommi kienet iddaħlu f'kull kamra. Mara tgħidlu tidħolux iktar ġewwa x'għadna ħabba darbun. F'kull kamra u daħlitu fil-kamra tal-banju sakemm jiena qed ninħasel. U xalet. U daħal, insomma, għalet id-lam ommi kif xalet. Jiena. Ħelija kollha. Jiena Lorrejt rasi jiena. Il-Marelli, hej. Għattu ġara. Mela. U l-fadda. Tal-missier. Imbirka, Imbirka. U tella. U taqsek. Ma għallekx 100 fajeru? Isma di tal-fader aħna ġratinna u koll, darba konna f'uffiċċju ġibirek. U aħna peress li konna għadna foqra dak iż-żmien illum il-kumpanija tagħna kibret. Multinational. Ma konniex naffordi għaw l-air condition. Allura. Kena ma konniex nixxaluh. Jista' jkun. U konna bil-qalzit ta' taħt jienu dan. Il-kontest. Konna misħana. Konna għadna ġejjem il-filming u konna ninżaw bil-boxer. Biex nerġaw niksħu. Fimt? Anka bħal-temperatura tal-ġisem. True story. U konna bil-qalzit ta' taħt, tajjeb, ħabba tixa, issa dak iż-żmien pezz li konna laqx ta' kumpanija, ħadd ma kien jiġi ħabbat. U dak it-tip iftaħ. U tlajna niftħu u nsibu l-fader biex jibirek. Labbati. Insomma. U ma kienet xena tajba. U bat tuħ xi ħaġa. Tuħ xi ħaġa. U ma kienna xejn. Konna bġajna li 25 sen ġifieri rażew ċirġil bil-boxer. Tafri qatt ma ġie Santa Venera ibirikni. Naseb baqa' traumatizzat.